Ebda tidwir mal-lewża, kliem bes ferm mill-Arċisqof Charles Scicluna dwar l-ittestjar ġenetiku tal-embrjuni b'referenza għal protokoll li jwassal biex ġenituri prospettivi li rekorru għal IVF ikunu jistgħu jażlu dawk l-embrjuni li jkunu ħilsa minn mart ereditarju. Waqt omelija li wassal mill-binja tal-Kurja, l-Arċisqof indirizza direttament lill-membri parlamentari u refera d-diskussjoni li għaddejja bħalissa fuq l-emendi tal-IVF, fejn fakkar illi l-ħajja tibda mit-tnissil. Bħalissa tiddiskutu bl-iskuża li konna trabi b'saħħithom. Li niċċekkjaw jekk humiex morda jew le. Ix-xjenza hija għarfa u tgħinna. Imma dawk li huma morda se nagħmlu bihom? Narmuhom? Fl-omelija tiegħu Monsinjur Arċisqof staqsa kemm tagħmel sens id-dijanjosi tal-ittestjar ġenetiku. Noqogħdu attenti ma niċċajtawx ma' Alla fuq il-kwistjoni tal-ħajja u nitkellmu ċar bħalma nispera qiegħed nagħmel jien. Intant fi stqarrija maħruġa l-ħamis il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qalet li qed tappoġġja dawn l-emendi fil-liġi tal-IVF u tappoġġja l-protokoll propost għall-ittestjar ġenetiku ta' qabel l-implantazzjoni.